Din hija l-kanzunetta Chasing Sunsets, interpretata minn Chanel Monsignor, ir-rappreżentanta Maltija fil-Junior Eurovision Song Contest li se jixxandar mill-Polonja nhar il-Ħadd li ġej. Chanel tinsab eċitata ħafna biex turi l-preżentazzjoni tagħha fuq il-palk li minħabba miżuri tal-COVID-19 ġiet rekordjata ftit tal-jiem ilu fuq il-Polonja. Ma' One News qalet x'inhu l-messaġġ sempliċi tal-kanzunetta. Chasing Sunsets hija message to chase your dreams, no matter how impossible and hard they seem at times, especially now during COVID, u biex ma taqtax qalbek. 12 il-pajjiż qed jipparteċipaw fit-18 edizzjoni tal-Junior Eurovision u l-votazzjoni diġà fetħet fejn anki l-Maltin jistgħu jivvotaw għal pajjiżna stess fuq is-sit junioreurovision.tv. Ma' dan l-istazzjon ix-xkejkna mimlija talent għaddiet messaġġ għal Maltin li nhar il-Ħadd wara nofsinhar se jkunu qed isegwuha u jagħtuha l-appoġġ. Illum feta l-votazzjoni u tistgħu tivvotaw għal Malta wkoll. X'messaġġ tgħidulhom il-Maltin? Thank you għas-support u love you.